L-isem tal-proġett jismu Reliving the Sacra Infermeria, li inti literalment you immerse yourself into the experience. Dal-proġett kien jikkonsisti f'ħafna sections differenti. Bażikament, ħafna mill-post fejn qegħdin illum ma kienx aċċessibbli għall-pubbliku sa ftit snin ilu. Permezz ta' dawn il-fondi mill-Unjoni Ewropea, irnexxielna li dawn il-postijiet illum il-ġurnata huma renovati u qegħdin jinfetħu għall-pubbliku biex bekk nkunu nistgħu nuru l-interità tal-post sħiħ. Nibdew minn dan il-bejt, pereżempju, ma kienx aċċessibbli llum il-ġurnata bdilna l-istruttura kompletament tal-bejt, saru l-lifts biex seta' jiġi aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Apparti dan il-bejt kien hemm sala oħra li kienet bażikament abbandonata li għamilna renovation ġo fija u llum il-ġurnata se tkun qiegħda tinfetaħ biex ikun jistgħu tilqa' funzjonijiet ġo fija u attivitajiet. Nbidlu r-restrooms kollha ta' dar il-Mediterran biex bekk għandna restrooms iktar moderni u wkoll li nistgħu naqsu l-konsum tal-ilma u d-dawl. Sar ukoll kambjament kbir fejn jidħol l-air conditioning system taċ-ċentru kollu, fejn illum il-ġurnata għandna sistemi moderni ħafna u again qegħdin inkunu environmental friendly għax jeħlu ħafna inqas dawl u jużaw gassijiet li huma inqas toxic. Dan il-post illum il-ġurnata qiegħed jintuża wkoll biex nuru lill-viżitaturi tagħna dak li kien jiġri hawnhekk 450 sen ilu, però kollox b'mod virtwali. Huwa mużew uniku għal Malta żgur u anke fid-dinja, ġifieri jiena infurmat li ftit hawn postijiet li forsi qed jużaw din it-teknoloġija sal-ġurnata tal-lum. Qed nużaw teknoloġija ta' Augmented Reality u Holographic Technology illi permezz tagħhom il-viżitaturi se jkunu jistgħu jaraw 18-il xena minn żmien ġifieri li jmur lura l meta dal-post kien jintuża bħala sptar li s-Sacra Infermeria. Jiena nemmen li da se jkun landmark, diġà kien landmark għax is-Sacra Infermeria minnha fija ovvjament hija ta' importanza kbira anke parti mill-istorja tagħna. Illum il-ġurnata dika ħadet boost il fuq u jiena ċert li l-viżitaturi li se jkunu qed jiġu hawn bħalma diġà qegħdin nesperjenzaw se jkollhom esperjenza tajba ħafna. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.